Il-Juventus Club Vero Amore is-sena d-dieħla, preċiżament f'April tas-sena d-dieħla, jagħlaq 50 sena mit-twaqqif tiegħu. U l-klabb għal dan l-anniversarju importanti għamel dawn ix-xalel, xalel vera sbieħ, biex jikkommemoraw dan l-anniversarju tant sabiħ. U dawn ix-xalel jinsabu għal bejħ mill-klabb stess. Jiena nħeġġeġ lil min għadu mhuwiex membru f'dan il-klabb biex jiġġojnja dan il-klabb, hawnhekk jiena wieħed mill-membri għal kull logħba kważi tal-Juventus inkun hawnhekk, ikun hawn atmosfera sabiħa ħafna, atmosfera Juventina, atmosfera rebbieħa u għalhekk inħeġġeġ lil dawk il-membri kollha li huma membri biex jattendu u dawk li mhumiex membri biex jissieħbu. Meta tissieħeb ma' dan il-klabb mal-membership inti tingħata sa 55 euro vouchers tal-Juventus, ġifieri mhux tal-li tkun qed tħallas il-membership imma tal-li tkun qiegħed tieħu lura. Hawnhekk il-klabb ikun miftuħ bħala segretarjat nhar ta' Tlieta u nhar ta' Ħamis. Apparti hekk qabel kull logħba tal-Juventus tkunu tistgħu tiġu u ikun hawn is-segretarjat u anke tistgħu tissiebu ma' dan il-klabb li huwa l-ikbar klabb tal-Juventus ġewwa Malta. Kull membru huwa eligibbli biex ikollu biljett għal partiti tal-Juventus bi prezz face value. Mela niltaqgħu hawnhekk ejja ħalli nżidu dan in-numru sabiħ ta' membri u niltaqgħu f'dan il-klabb għall-istaġun li jmiss li se jibda.